Iċ-Ċentru Nazzjonali għar-Riċerka dwar il-Familja fi ħdan il-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà ippubblika rapport ta' studju dwar xi jfissru r-relazzjonijiet għas-sodisfazzjon tal-ħajja. L-istudju daħal fid-dettall dwar dak li qed jaffettwa relazzjonijiet illum il-ġurnata fejn tkellem dwar kif l-istampa li għandhom f'moħħhom il-koppji ta' kif għandhom jibnu ħajjithom qiegħda ġġielhom jaħdmu iżjed għal daqstant jonqos iżjed il-ħin li jkollhom għal xulxin. One News tkellem mal-professur Angela Abela, il-persuna li kkoordinat l-istudju, fejn spjegat x'kien dak li xpruna l-fondazzjoni biex isir dan l-istudju. Konna sibna li relazzjoni tal-koppja fejn il-koppja tkun kontenta u jagħti ħafna sodisfazzjon fil-ħajja, illi dħul inadekwat joħloq ċertu stress fil-familja u l-importanza tar-rispett u l-imħabba u ridna nkunu nafu daw x'ifissru verament. L-istħarriġ wara li l-medja qed tinfluwenza ħafna wkoll ir-relazzjonijiet bejn il-koppji għax qed toħloq aspettattivi ta' mħabba perfetta li mhumiex realistiċi. Il-parteċipanti qablu relazzjoni b'saħħitha ma' ħolqa li tibni fuq oħra u għamlu referenza b'mod partikolari għar-rispett, il-fiduċja u l-komunikazzjoni li għandu jkun hemm f'relazzjoni b'saħħitha. Il-professur Abela saħqet fuq l-importanza li dan l-istudju jagħti stampa ċara lil politiċi ta' kemm huwa importanti li meta tkun qed titfassal il-politika dwar ix-xogħol l-għożża tal-familja tkun waħda mill-prijoritajiet. Għal ħafna snin il-familja dejjem ġiet l-ewwel bħala valur importanti għall poplu tagħna u rridu nieħdu ħsiebu. U dana billi nissapportjawhom in-nies kemm permezz ta' pagi adekwati, ta' għajnuna finanzjarja, imma wkoll ta' edukazzjoni tajba. Il-professur Abela qalet li minkejja l-relazzjoni b'saħħitha u dejjiema fiha l-isfidi tagħha, din tista' sservi ta' ġid tal-familji u s-soċjetà u la darba l-gvern jibqa' jżomm il-familja bħala waħda mill-prijoritajiet tiegħu, il-ġejjieni għall-familji Maltin huwa wieħed sabiħ.